Tliet showrooms mimlija vetturi second hand u li jinsabu fit-triq il-Marina f'Tal-Pjetà ġew sekwestrati mill-Pulizija. Dan hekk kif komplew l-investigazzjonijiet tal-Pulizija relatati ma' każi tal-legat ħasil ta' flus. L-istess investigazzjoni waslet ukoll għall-arrest ta' Melvin Tewma li ġie arrestat il-ġimgħa li għaddiet bħala parti minn ħidma konġunta bejn l-Interpol u l-Pulizija ta' Malta b'rabta mal-legat ċirku ta' ħasil ta' flus. Sorsi ta' Net News rib l-investigazzjoni żvelaw magħna li l-Pulizija qed janalizzaw l-operat ta' dawn ix-showrooms bħala parti mill-investigazzjonijiet. Madankollu skont sorsi tagħna, is-sidien tax-showrooms qed jixtu kwalunkwe involviment ma' Melvin Tewma u jisqu li huma daħlu f'din l-investigazzjoni intortament. Dan issa jrid ikun ikkonfermat matul l-investigazzjoni. Dan mhux l-ewwel darba li fl-aħħar snin issemma n-negozju ta' Tewma b'rabta mal-karozzi importati minn barra. Fil-fatt f'każ fil-qorti li beda fl-2003 u kien akkużat b'użura kif ukoll li għeddet lil persuna li kien selfu l-flus. Jidher li kien waqt l-arrest tiegħu li żvela mal-Pulizija li jixtieq jitkellem ukoll dwar każi oħra, allegatament anke l-assassinu tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia bil-pattu l-kondizzjoni li jingħata l-maħfra presidenzjali. Tewma li għandu 41 sena u ħabib personali ta' Jorgen Fenek li ġie arrestat fl-aħħar jiem hekk kif allegatament kien qed jipprova jaħrab minn Malta abbord il-jott privat tiegħu. Matul is-snin Tewma kellu diversi każi oħra quddiem il-qorti, fost dawn fl-2007 meta kien akkużat li għamel ħsara fuq vettura u ċaħat l-akkużi u dan il-każ waqaf fuq nuqqas ta' provi.